Ivan Falzon żar il-kumpless One l-ewwel darba mindu laħaq kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista u kien akkumpanjat mid-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Alex Agius Saliba. Hawnhekk Falzon iltaqa' ma' tmexxija u anke ma' ħafna mill-ħaddiema u sar jaf aktar mill-qrib il-ħidma li titwettaq ta' kuljum, inkluż fl-istazzjonijiet tat-televiżjoni u r-radju, kif ukoll mill-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One News. Matul iż-żjara t-tmexxija ta' One tat ħarsa komprensiva lejn l-operat tal-istazzjon, il-proġetti li għaddejjin bħalissa u l-pjani għall-futur. Li enfasizzat il-ħidma kontinwa biex l-istazzjoni kompli jinvesti fit-teknoloġija, fil-kontenut u fir-riżorsi umani. Iż-żjara servit ukoll bħala opportunità biex il-kap eżekuttiv il-ġdid tal-Partit Laburista jiltaqa' direttament ma' dawk li ta' kuljum jagħtu semhom fil-produzzjoni tal-programmi, fis-servizzi tal-aħbarijiet u fl-operat tekniku tal-istazzjon. F'messaġġ tal-okkażjoni, Falzon saħaq fuq l-importanza li One jibqa' jkompli jissaħħaħ bħala pjattaforma moderna ta' komunikazzjoni, mibnija fuq ħidma kollettiva, innovazzjoni u impenn kontinwu lejn il-kwalità. Naħseb biex jera kien li l-ewwel viżit tiegħi barra l-kwartier tkun il-One Complex huwa messaġġ ta' ringrazzjament għall-ħidma li jagħmlu l-One kuljum, u speċjalment fl-aħħar kampanja elettorali. Huwa messaġġ anke l-futur, messaġġ li l-One Media kienet għadu se tibqa' platform prinċipali kif il-Partit Laburista jwassal il-messaġġ u jżomm kuntatt man-nies membri u supporters oħrajn. Min-naħa tiegħu, id-deputat mexxej Alex Agius Saliba tenna li l-istazzjonijiet ikomplu jissaħħu biex il-Partit Laburista jkompli jwassal il-messaġġ tiegħu bl-aqwa mod. Illum kienet okkażjoni verament speċjali fejn il-kap eżekuttiv il-ġdid Ivan Falzon żar il-ġawra li għandu l-Partit Laburista, l-istazzjon tagħna li huwa l-portavuċi tal-Partit Laburista fejn flimkien iddiskutejna dak li wettaqna matul dawn l-aħħar xhur fejn jidħol il-One u anke mhux biss tkabbir tal-udjenzi imma l-investiment li sar biex dan l-istazzjon ikun aktar sostenibbli imma wkoll ħarisna għal qudiem bl-iskedi illi ser nkunu qegħdin inniedu l-qudiem minn Ottubru illi ġej, skedi wkoll li fl-aħħar mill-aħħar ser ikunu b'saħħithom ukoll fejn jidħol il-messaġġ politiku u l-programmi politiċi tal-Partit Laburista fuq l-istazzjon tagħna.